L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, l-MDA, qalet li mħasba bil-mod kif qed tkun immaniġġjata it-tieni mewġa tal-coronavirus. Kien għalhekk li sejħet għal impenn aktar ikkoordinat. L-Assoċjazzjoni kienet resqet proposti lill gvern ġunju li għadda li waslu għal riżultati tanġibli li diġà jinħassu mill-industrija. Iżdissa appellat biex l-irkupru fl-ekonomija jindirizza din ir-realtà ġdida tat-tieni mewġa. Sadantant fl-isqarja tagħha l-MDA spjegat li ċifri li għandha l-assoċjazzjoni juru li Lulju kien l-aħjar xahar fl-aħħar snin għan numru ta' konvenji fuq il-proprjetajiet. Fil-fatt intqal li x-xahar li għadda saru aktar minn 1600 konvenju għal valur totali li jaqbes 330 miljun euro. Minnaħa l-oħra, l-MDA esprimit tħassib dwar il-ħtieġa ta' aktar viġilanza kontinwa fil-ġlieda kontra l-coronavirus, kif ukoll biex ikun żgurat li jittieħdu miżuri bilanċjati. Appellat biex jinħoloq l-istimolu adattat, kif ukoll li jseħħ monitoraġġ kontinwu ta' kif qed tinxteret il-pandemija f'pajjiżna.